Ġimagħtejn wara l-mewt ta' Father Peter Seracino Inglot diġà twildu ideat biex il-kodba u l-kitbiet ta' dan il-professur ħassieb, edukaturu, konsulent għad-dinja politika jinġabru f'post wieħed b'mod li l-istudjużi jkunu jistgħu jagħmlu riċerka fuq ix-xogħol enormi tiegħu. Dan kien żvelat mill-professur Salvino Busuttil, ħabib intimu kollega l-snin twal ta' Father Peter Seracino Inglot waqt il-programm Analiżi tal-Aħbar li xxandar f'żewġ partijiet il-ħamis u l-ġimgħa li għaddew fuq Net Television. Hemm diversi ideat. Waħda minnhom milli l-kodba u l-kitba tiegħu tinġabar f'daqqa f'post wieħed fejn kien tista' tkun università, tista' tkun post ieħor b'mod illi l-istudjużi jista' jagħmlu riċerka fuq ix-xogħol enormi tiegħu, hemm ħafna xogħol li għadna ma nafuhx. Għax Father Peter jikteb biċċa lemm u biċċa law. U naħseb dika hija importanti ferm. Fl-istess programm kien intervistat il-President Emeritu Edi Fenekadami li stqarri l-bżonn ta' inizjattivi ta' dan it-tip. Naħseb ta' min wieħed jara x'għandu miktub, sfortunatament ma tantx ippubblika affarijiet, imma ċertament għandu tunellati ta' karti li wieħed hemm bżonn naħseb jien xi ħadd jeżaminhom u possibbilment jippubblikhom. Luis Gallia, politiku li baqa' jieħu pariri mingħand Father Peter sa dan l-aħħar żmien f'intervista fl-istess programm semma li Malta tkun tilfet teżor nazzjonali jekk dan it-teżor ma tożżux. Malta wkoll tkun tilfet teżor nazzjonali jekk dat teżor ma tożżux billi bisforz nazzjonali, b'azzjoni nazzjonali, niskopru iktar it-tagħlim tiegħu, nirrekordjawh, nikkonservawh, nifhmuh. Il-perit Richard England, ħabib antik ta' Father Peter, fisser it-testament tal-erf ta' Father Peter bħala wirt kbir li għandu jkun ikkonservat. Kien ġenju, u ta' ġenju fassar ħafna triqat li aħna llum nispera li forsi b'fondazzjoni, b'librerija, b'dak kollu li ħannilna u ħallilna propju testament tal-erf tiegħu. Dak it-testament hemm bżonn li aħna nużawh, li aħna ngħadduh mhux lilna biss, però li jkun post fejn wieħed jista' jmur u jużah u jkun propju il-wirt li ħalla Father Peter għalina u għal ġenerazzjonijiet li għad iridu jiġu.